l darba it ta' servizz pubbliku il-taqet ma' rappresentanti tal-istudenti fejn ġew diskussi l-aspirazzjonijiet tagħhom da' waqt li għaddeja il-Fresher fl-Università. it temi diskussi kienu jinkludu is servizz ta' trasport ufrut l istudenti l-importanza ta' aktar għarfin dwar is saħħa mentali, l-opportunitajiet li servizz pubbliku qed joffri permezz ta' skemi ta' studju u karriri kif ukoll l sfidi li jiltaqgħu magħhom l-istudenti għawġin. Issemmu wkoll l-istupendi u l-miżuri tħabbret fl budget fej studenti jistaw jaħdmu sa 30 sija part-time minna jma jitilfu l-stupendju. Il-kapta ċivil Tony Sultana tenna l-studenti u mal l-futur ta' pajizna u ta' servizz publiku u li flimkin kapaċ jaħdmu biex jaqelbu l-sfidi f-opportunitajiet u sostna l-serviz publiku sej komplikun ta' spalla u garanzija għall-studenti fizmin fej s-sistema edukattiva tritt kompliti progressa u timxi ma zmin tal-lum. Prezenti kinemmu kol il retur tal-universita il-professur Alfred J. Vella.